Il-lejla tajba bibtijaj ġewwa stadju Pentagon ta' Verona Juventus jelbu lil Verona u xejn. Id-disa telfa konsekuttiva ta' Verona li tarom fl-aħħar post tal-klassifika u l-5 rebħa konsekuttiva u l-5 logħba konsekuttiva li l-Juventus ma għalawx gowl. Kien gowl li ġie skurjat eżatt ma' Sialob minn Mojzeken li fil-passat ma qdardu, però illum għamel biċċa xogħol tajba ħafna. Kien l-azzjoni tal-gowl biex imur mill-ewwel fuq il-gowl kien maħdum tajjeb ħafna bejn Milik, Rabjo u l-goal scorer kien li kien it-tieni gowl tiegħu dan l-istaġun wara dak kont Empoli. Issa li kważi spiċċat l-ewwel tista' tgħid parti tal-kampjonat, ikolli ngħid li l-ikbar sorpriża għal-Juventus mill-mod kif qed jilagħbu huwa Rabiot. Ġifieri minn ġdid illum reġa' kellu prestazzjoni tajba ħafna. Bdie rebħa l-Juventus telgħu fir-raba' post, qed ngħid fir-raba' post għax ftit tal-mument ilu il-Lazio għadhom kif jelbu lit-tim tal-Monza bl-iskor ta' xejn. Ġifieri sa xahar ilu wara l-logħba li labna mal-Milan, naqqas konna nimmaġinaw li ħanaslu daqstant malaj f'din il-pożizzjoni, ma jfissirx xi rebħa jew li wasalna x'imkien, it-triq hija twila. Imma huwa punt interessanti ħafna illi fi żmien li kien jidher diffiċli għal Juventus anke minħabba l-ammont kbir ta' injuries, il-plejers żgħażagħ li daħlu u anke oħrajn li kienu riservi dew tajjeb ħafna l-rwol tagħhom u minn tim li prattikament kien jimxi illum għall-inqas qed jaqdi l-funzjoni tat-tim. Però fuq il-logħba tal-lum ġo Verona jiena nemmen li kienu Juventus tajbin u kif għandhom ikun tim kbir li meta iżur dawn it-tip ta' timijiet li labu futbol fiżiku trid tistennihom għax taqqas biss iħalluk totalment tilab u mbagħad tieħu l-opportunitajiet li jiġuk. Kien hemm kwistjonijiet arbitrali fl-opinjoni tiegħi u mhux ħaniddeja insemmihom, jiġifieri jiena nemmen li fl-ewwel taqsima kien hemm xi tliet fouls favur Juventus ma saffarhomx, ma nistax nifhem fuq l-imtib ta' raġuni. U mbagħad il-Verona ikkontestaw li suppost kellhom penalty, biss dan il-penalty fl-opinjoni tiegħi jiġifieri ma kienx qed ngħid hekk għax kien litteralment fotokopja ta' kif il-ballun ħabat ma' idej Smalling fil-famuża logħba Juventus Roma illum ħabat ma' idej Danilo u fl-ebda ċirkostanza ir-referee ma kellu jsafru. Reġgħu appellaw għal penalty li mill-ġdid fl-opinjoni tiegħi ma kienx issa tistgħu tajruna ħallelin, jiġifieri dax qed nistenna li xi ħadd ħireġ b'dal-kumment illi Bonucci jiena għalija il-ballun raqat l-ewwel mhux il-plejer u ġustament jiġifieri kellu jkeċċella Aleksandro. Biss naħseb Aleksandro minkejja li tkeċċa naħseb li kien ħafna intelligenti, bil-fors kellu jitkeċċa għax kien il-plejer ġej wiċċ in wiċċ mal-goler bi probabilità kbira li kien se jiskurja. Ġifieri referee kien tajjeb fid-deċiżjoni u Aleksandro ma nistax immaqdru għax kien tajjeb fl-azzjoni li jagħmel. Ma kienx hemm triq oħra għax fil-fatt l-aħħar ftit tal-ħin huma għafsu ħafna. Jiena fuq it-tim tal-lum ħadd pjaċir li rajt lura plejers bħal Paredes u Di Maria, forsi s'issat ma kellhomx l-aqwa parti tal-istaġun nittama illi jekk il-Bambini rejt minn Jannar il-qoddim ikunu iktar inċisivi fil-lob ta' Juventus. Li rrid ngħid di kienet naħħal logħba away għal din is-sena u baqgħna waħda home mal-Lazio nhar il-Ħadd. Hija logħba importantissima l-aħħar sports qabel immorru għal-waqfa għax hija konfront dirett għal post fiċ-Champions League. Bdi rebħa tal-lum
Issa l-Lazio leħqu lil Milan fit-tieni post tal-klassifika bi 30 punt u l-Juventus ġiex punti taħtom. Jiġifieri ejja nhar il-ħadd inċalqu naqra kontra l-ex coach tagħna. Tista' sejjaħlu bidwi jekk trid, tista' sejjaħlu li trid, imma kienu li rebbaħna l-aħħar lik qed ngħid hekk battuta ħafna jgħidu li mhux l-istil tal-Juve, ġifieri, imma sa frattant u kien li rebbaħna l-aħħar kampjonat u li huwa tiegħu. Għall-inqas l-lum fil-belt ta' Romeo u Giulietta l-imħabba lejn il-Juventus naħseb ħadet fija moħra li ejja minn hemm għax għadna ħajjin, għadna qegħdin nikkumbattu. Veru in-Napli qegħdin maqtuin waħda u sew u di għammettija aktar kmieni dil-ġimgħa il-coach tal-Milan Pioli viżavi u tkellem it-tim tiegħu Milan għax qegħdin 8 punti taħtom il-Milan u l-Juventus qegħdin 10 ma għadba anka l-konfronti diretti wkoll man-Napli għax issa fi għandna li ġejjek il-Bambini Rejt għandna l-logħba mal-Cremonese, mbagħad għandna l-Udinese, l-Atalanta u n-Napli. Ma niftakarx eżatt l-ordni, ma żgur għandna dawk l-erba' timijiet sabiex nagħlqu lower round. Ġifieri prattikament minn nhar il-ħadd lil hemm għandna konfronti diretti jekk is-sena d-dieħla rridu mmorru f'dik il-kompetizzjoni li tiġà lajna minnha dis-sena. Jiena sanettant m'għandi xejn xi nżid iktar għal-lejla, il-kumplament għal-lejla tajba u fejn u għalla fejn forza Juve ħbieb, saħħiet.